għakom għal-program tlaqna tal-lum. Il-lum għanna personalità oħra, illi mux l-ewwel darba wkoll li rajnija fuq il-televizjoni tagħna, attriċi wkoll, u ħansiru nafu iktar dwarha magħna fil-karozza ta' tlaqna għandna lil Sara Camilleri. Sara! Kif inti? Tajjeb ħafna. Tajjeb ħafna. Jiena u Sara darba ħdimna flimkien ilu naqra ilu ftit. Taf kemm kont naqla kummenti ħżina ħabba fik? Eħe. Mela. Diba kontx nafa. Mela. Għax kont naqra ma tafx. Kont naqra antipatkom jgħu. Kont naqla li naqra. Dak iż-żmien, fil-drama fattiki wkoll. Żgħir ħafna. Però l-Sara rajnit f'ħafna produzzjonijiet differenti. Id-drama, meta bdejt? Mela, jien bdejt proprja nisfen meta kelli 4 snin. Ġifieri sfin ta' kien. Teatru bdejt ta' 4 snin, allura ħajti kollha kienet hemm. Batetni ommi u missier insomma, forsi ħasbu li ħana ma nifti żmien u nitlaq. And I fell in love mat-teatru. Iktar mit-televizjoni, infatti jiena teatru iktar li ħobb. Eventwalment, meta beda jkolli l-acting ma' sfin, beda joġobni ħafna. Bdejt interessa ruħi, allura tiġi dejt li nistudja l-acting ukoll. Kemm musical theater, fejn iktar imħallat u kemm teatru mod ieħor kontemporanju jew klassiku. Ġifieri ili ħajtu kollha bażikament fit-teatru. Ġifieri l-ewwel ma bdejt isek fit-teatru, hemmhekk poġġejt tagħek fit-teatru. Però mbagħad rajnik fuq televiżjoni fejn mbagħad hemmhekk naħseb li tibda tieħu popolarità wkoll. U mbagħad fit-televiżjoni kif dħalt? Umbaħt kontet namel darba play Urani Narsi Kalamatta u għalli inti rrit intik parti għet namel kienet jgħamal Wenzu Rozi da gizmin u tani ċikem għet nejdu li luda? 23 years naħseb 23 senin xaħġek bevet u jħor u mort namel dan l-episodju insomma u minnem umbaħt beda jarani xaħat u jgħajt li kienem Charles nismijiet jien. Charles Straub. Le. Għax jien meta jisemmu li Charles, u direttu. Mok kif Charles Straub. Charles Saliba, le, laqas, sorry. Nridu naraw, għed, għed, Charles. Sorry, Charles. Pero Charles, xaħat jismu Charles. Għandi kemm intqajt miegħu ftit ilu, kont ili ħafna żmien ma narax, firaħt biċir narax. Kien jaħdem l-Audiovision dak żmien u kont għamilt is-salib tal-fidda, l-ewwel main part. Imbagħad insomma, minn hemmhekk qatt ma waqaf. U xorta joġobna ħafna t-teatru għaw it-televiżjoni ġifieri. Però l-iktar li joġbok it-teatru. Iviva ħafna iktar, però huwa differenti ħafna minn xulxin, fih challenges tiegħu wkoll it-television għax hawn min jgħidlek u huwa mhux taqta' imma kieku inti ma tkunx taf il-linji u l-karattru hekk ma tispiċċa qatt filming. Anke l-fatt li ikollok xeni, mux vera xulxin bħat teatru, tibni dak l-emozjonijiet, diqa, fun batta ġu tamela ħafna drabi, xena ma tkomplix moħra. Eżat. Sara, kiku mux fit teatru u televizjoni? Fiex tkun? Kriminologija. Kriminologija, illa. Mandu xjaqsam xejn. Għal xiex. Xaħġa li vera nħobb. Ġifieri anke dokumentarju hekk jiena l-iktar minn dejjem hekk kont, ġifieri xi saqsu saru moda daw il-crimes, imma jien minn dejjem hekk kont insegwi il-crimes ta' vera, mhux ma ngħidx inħobb films bi-crimes. Dokumentarji ġifieri bi-storji reali. Iva, u nara l-każijiet fil-qorti u autopsji. Tidħol daqshekk fid-dettall. Iviva, nħobb ħafna. Maħobbx daqshekk. Kemm imbagħad fil-ħajja ta' kuljum? Ta' Sara, x'tagħmel? Imdawra wkoll mat-teatru? Ħafna drabi iva, pereżempju, ħafna mill-ħruġ tiegħi huwa li mmur nara teatru. Ovvjament inħobb nieħu wkoll fiex ikun inbit. Fil-ħin ta' rilassament qed ngħidu. Eżatt. Ma tantx inħobb konfużjoni u storbi u parti żiena. Le, fimni naqtak vera persuna kalma, Minix kalma. M'intix assolutament le, jien nervuża ħafna. Nervuża ġifieri taqbiżlek. Indomni s-sapporti vera, mhux persuna taqbiżli malajr. Imma pereżempju anke jekk għandek tgħid xi ħaġa tgħidha bil-kawtela mhux.
skont il-mina. Per eżempju bħali inkel maqbatu nejda jisu xejn mhux xejn. Le ngħid anke jien. Eħe tgħidha, tbatija wara imma. Ġieli mbatija jien. Imma naqqas naqra. Trid toqgħod iktar lura. Trid toqgħod naqra attenta minn dawn l-affarijiet. Meta tikber eħed irrealizzar jaħjar toqgħod lura. Semejna l-ħin ta' rilassament għattilna tħobb tmur tieħu l-imbit u hekk. Inħobb imur range ukoll nispara. Ixa ħaġa li vera ma naqtakx tagħmel pereżempju li tmur tintom timmaġinaw il-sara tmur u tispara pereżempju. Vera no piċir, żvok sabiħ ħafna. U miex iġġietek imma dil-ħajra? Iġġiet minn kont inkun qed nagħmel filming ħafna mid-drabi fejn kien ikolli neħendrija gan u nispara u hekk. U qatt ma ġejt malma saċ irrid nagħmel u kienet tiffrustrani dil-ħaġa, jiena trid nitgħallem kif nagħmilha kif suppost. Għax jiena qed nagħmel parti ta' pulizija pereżempju mhix eżatt. Mhux ħaġa li ma nafx inżomm gan. Jiġifieri anke inti bħala attriċi biex tara li tkun. Bdiet minn hemmhekk il-ħajra. Bdiet minn hemmhekk. Għax meta kien ikolli x-xeni jekk inhu pjaċir nagħmilhom. Però jiena dejjem hekk jiena inhu pjaċir b'affarijiet differenti xeni. Bil-qedem ma jidan nitkellem ma tantx inħobbhom. Le, tħobb jiġifieri tħobb l-avventura wkoll fix-xejn. Iva, meta pereżempju darba għamil drama proprju x'qaluli li ħajalmuni kif niġġielet. U tħalt għalija. Iva, għalhekk għamiltu dak it-tip. Sara, kieku jkolli ngħidlek, taħdem parti sewwa ma' attur jew inkella attriċi Maltija min tkun u għalxiex. L-għallux domanda di. Neħe, diffiċli, di ħafna nies sibuha diffiċli. Ma nafx, da. Ma nafx. Ħadimt ma ħafna atturi kemm veterani u kemm ġodda. Kelli xort li naħdem ma' Carmen Azzopardi li huwa unur kbira lija u xi ħaġa li enormi naħseb. Speċjali ħafna. Ma tafx tgħidli kieku hekk xi ħadd. Ma nafx, ma nieħu biċir, ma kulħadd nieħu bos naħdem, ġifieri, jien nieħu biċir nitgħallem, ġifieri. Hemm xi ħadd li forsi qatt ma ħdimt miegħu. I'm sure li hemm, ġust bħalissa mhux qed niftu. Mhux qed jiġik f'moħħok. Le. Mhux qed jiġik f'moħħok. Minn Sara l-quddiem fil- Forsi Manuel Kawki naħseb qatt maħdimt. Manuel Kawki. Naħseb qatt maħdimt miegħu, nafu ftit fil-bidu tal-karriera tiegħi. Ma kont insegwi ħafna, però naħseb li qatt maħdemna flimkien. Kieku ma' Manuel Kawki mela. Fil-futur minn għand Sara x'ħan nistennew? Jiena ngħix day by day. Day by day. Jiġifieri ma tħobbx tippjana. Le, meta nippjana ħadd ma jaħdmu. Jiena persuna li naqbatu ta' dak il-ħin. Ħanam il-masters, ok, go for it. Hekk nagħmel jien. U dak il-ħin ma tibda tara xejn? Eżatt. U tara lilha biss. U mbagħad il-konsekwenzi narawhom wara. Meta xi ħadd jgħidli xahar ieħor nistgħu niltaqgħu illa għallu. Dik għalija ma nafx neħendilha. Sa xahar ieħor ma nafx se jiġri. Sa xahar ieħor le. Ma pereżempju jien naf jekk illum il-ġimgħa waħda s-sibt. Ewwa. Imma affajta bil-fors naturalment hekk għandi appuntament. Imma anke jekk ħadd x'ħadd għamel fil-weekend ma nafx. Ma għamnek ma naqblux, Sara? Jina għur rrit nipjana. Le, le, ma nipjanax. Nkun rrit nkun naf, jina fejn nsejjer u hekk. Sfortunatament nagħmilha ħafna nies li ma tantx ħobbu jippjanaw. Imma m'hemmx tagħmel. Sara, u l-familja? Għandi jiena klaws ħafna mal-familja. Għandi hija jgħix f'Vjenna. U jiġi spiss fil-fattu meta ma jiġix inċemplu, għandi oħti. Għaddi uħti t-lessin ikbar minnju, hija sena iżal. Ġifri jed nejdu jisu fl-istess silma jedin bħala jtajiet. Tivi. Allura jentom tikbru, pero kontu taqblu jom kella. Ma naqblu, għasna kif għan spiega għadi. Mela, specialment jena uħti ma naqblu fxej, imma nħobbu ħafna l-xurxin. U nitqu ħafna fl-imkien xorta nitkellmu nejnu l-xurxin. Ġaz, ma naqblux forse mhix tajba, ma nix l-istess gosti ħa. Ma nħomx l-istess gosti. Iktar mill-li ma naqblux. Eħe, per eżempju, jien l-familja tiegħi kollha jħobbu jieklu l-laħam il-ħut, jiena jħobbu jsajru. Mhux żiro, imma ma nħobbx, per eżempju, l-laħam ma niklux, il-ħut ma niklux. Għax xi tħobb tiekol? Il-platt favorit tiegħek x'inhu? Inħobb naħseb għaġin il-platt favorit tiegħi. Jien vera boring. Boring. Ħuti jħobbu
اكلت الابوراتي و بزين بدك شرجع لو ما نقبلوش التفل ومبات اكتر سيم اللي تي هاي عالبالات برسن ارهير مني ما نصمى في الساس المدين سكون طمي في الساس المدين طيب هفنا سارة احنا سقدمنا الهينة وادنا نفس طريق سبنا نعرى ترفي وقول اللو ما سارة قلت هفنا تالي كنت ميا يا ونك في كاروتة تانا تطلعنا نبرت هفنا اللي جيتو نبقر عليك وقول كل سجس الكاريرة تياك قلت ليلكم تالي كنتو معنا البروغرام ميهور تلعنا ينا نعمل ابونتامنت معكم الدربة الامس تشاو باي